L-oratorju mbena fl-1832 flok knisja oħra li kienaw tal-viżitazzjoni, però l-kappella tmur lura għal seklu 18. Ovvjament ġo fiha naraw ukoll partijiet mill-kappella li kien hemm qabel illi tmur lura sal-wasla tal-kavallieri f'Malta li meta ġew fl-1530 sabu dik il-kappella tiġa teżisti u għaddewa lill-komunità Griega li ġiet flimkien mal-kavallieri minn Rodi. Il-Mużew tal-Parroċċa tal-Birgu li ninsabu fih illum qiegħed fl-Oratorju ta' San Giuseppe u jospita fih ħażla interessanti ta' artifatti, pitturi, ikoni, paramenti sagri, manuskritti, imma ejja nħallu f'idejn George Agius, il-kuratur ta' dan il-mużew biex jgħidilna f'aktar dettall x'wieħed jista' jsib hawnhekk ġewwa l-Oratorju ta' San Giuseppe. Dan il-mużew fih taħlita ta' diversi artifatti, kemm dawk li għandhom x'jaqsmu mal-Knisja reliġjużi kif ukoll artifatti oħra li mhumiex purament reliġjużi. Forsi aħna l-iktar assets li għandu dan il-mużew huma il-kappellu x-xabla tal-Gran Mastru de Vallet. Dawn huma x-xabla, meta ngħidu x-xabla ħafna nies imorru fuq dik tal-Louvre, x-xabla ċerimonjali, ma x-xabla li hawnhekk hija x-xabla veru tal-ġlied għaliex De Vallet kien jiġi hawnhekk jitlob quddiem l-ikona tal-Madonna ta' Damasku u wara l-assedju bħala ringrazzjament isu ex voto jagħti x-xabla u l-kappell tiegħu. Fl-istess kappella il-kwadru l-ikona oriġinali tal-Madonna ta' Damasku xi sente ilu bdejna l-proċess tar-restawr għax dik kull ma kien jidher il-wiċċ tal-Madonna u tal-Bambin. Imma meta qlajna r-riża, instabet l-ikona kollha, ovvjament bil-ħsara ta' xi-riża kienet imsamra bit-taċċi, imma instabet l-ikona kollha. Però interessanti li meta kien qed isir il-carbon dating, din l-ikona saret bej wieħed u ieħor bej 13 to 15 century. U anki grazzi għal Malta Fencing Society għandna replika ta' xabla ta' La Vallet din saret bil-qisien, bil-pis, kollox, u dak li jkun irid jesperjenza li jżomm ix-xabla u forsi jiġbed ritratt jista' jagħmilha wkoll.